Naqawkom għal-programm jħollu kelenkel li kumana ta' kull ġimgħa fejn waslu lkom aktar intervisti mal-kantanti u anke bands lokali. Nfakkarkom biex tinaqdu magħna wkoll fuq il-Facebook page tal-Lokal Enkel, hemmhekk kuntom tkunu tistgħu tkunu informati bil-bands li jser ikollna fit-tali ġimgħa partikolari kif ukoll ikunu uploaded l-intervisti li jkunu saru fil-ġranet li għaddew. Tajba kol najdu biex nirrigazzjaw l-management ta' Xejk li ser ikunu kol tiħu ssib dan il-program tal-lum u bħal dejjem nħeġġu lilkom it-telespettaturi biex tkomplu segwu il-programmi kollha ta' Xejk. L-ewwel parti ta' dan il-program ser ikunna magħna lill-Madhatters band li fil-fatt hija l-ewwel darba fuq dan il-program għandna magħna lil Daniel u lil Robert. Kif intom l-ewwel nett? Mhux ħażin. Grazzi ħafna tal-li ġejtu għad l-intervista. Grazzi tal-istadina. Kanna ċans li namu l-intervista l-lum u koll u bekk sa' nisru nafu aktar dwar din il-band. Nibdaw ma' Daniel. Daniel, kif forsi tgħidilna aktar fid-dettall kif bdiet din il-band, kif ġiet iffurmata? Mala, staw ngħidu li ffurmajna jisu madwar 4 snin ilu. Konna dik il-band tal-iskola kif taqbad tgħid nafu ndoqqu erba' korzek. U t-tiġdejna li nħdu sem f-tal-inġowek u formajna del-bend. U ifem nitruaw di jirs progressajna u kellna diversi kantanti differenti u esperimentajna maħħom ħadna gost. U s-saqdin stabiliti il-bend li għadin s-saddim għadħeters għanna l-ġejt fuq il-vocals, l-Ismail drums, Robert guitars u jena bass. Nikita bħalissa. Kif tmorru fl-imkien, hemm dik iċ-ċertu jgħidu la chemistry bejnietkom? Dejjem, daħ kontinu. Fl-istess kien ħbieb ukoll. Eżatt, l-hemm nieħdu gost ħafna. Robert, tispjegalna forsi l-influenzi tiegħek u tal-membri l-oħra tal-band għax kulħadd għandu l-istili tiegħu li jsegwi. Ġo band ikollok aħna din erba' min-nies, l-erba' li aħna kollha għandna influenzi differenti jiġifieri. U mdalla jkun hekk għax kulħadd jisma' tip ta' mużika differenti u bekk. Taqqa tumbat xi ħaġa li ma tantx forsi tinstema' jew xejn oriġinali. Jiena l-influenza tiegħi pereżempju band li daħlet fix-xena mili xwiss, Royal Blood, xi ħaġa irnexxilhom jagħmlu xi ħaġa li differenti naħseb milli ħadd ieħor prova jagħmel. Hemm il-Foo Fighters u Red Hot Chili Peppers dejjem bands dejjem tiċċekkja u tfittex tara. Xie s-sib u t-naqqar minn ġo fihom biex inti ovvjament toħloq dak il-ħoss li inti trid. Kulħadd għandu l-influenza tiegħu ovvjament, pereżempju dan għandu xi ħaġa oħra wkoll suppost. Eżatt, tifhim jiena bħala bass insegu ħafna l-Jaded Following, bass ta' Kings of Leon, u speċi inspirazzjoni għalija kif joħroq il-baseline tiegħu huwa speċi jagħti melodija fl-istess ħin iżhom dak il-kuntatt mad-drummer. U dak speċi għalija Kings of Leon influenza qawwija li nismagħhom indugħan żej. U dak bażikament ifimni u mbagħad hemm bands oħrajn bħal Rage Against the Machine u hekk li huwa aktar qawwin. Però mbagħad eżempju drummer Ismail dak iħobb aktar xeba heavy metal u hekk. U mbagħad ġejt tisma' aktar dak it-tip ta' Jesse J u hekk. Allura kollha f'daqqa. Nispiċċaw b'dak il-ton uniku. Għalhekk huwa importanti li kulħadd għandu l-influenza tiegħek biex kulħadd imbagħad joħroġ bl-idea tal-singles tagħkom. Niftakar naħseb ilu xi sentejn issa bis-single tagħkom My Remedy. Kif kienet mara dik is-single? Forsi jgħidulna aktar fid-dettall fuq din is-single. Sawa. Efim, minn dik kienet l-ewwel single kellna jiena kelli xi 16, Ismail li żgħar wieħed kellu ħseb 13 tiġi. Xi 14 xi ħaġek u tħallna fi-studio hekk ma nafux se naqbdu nagħmlu. Kellna diska pjanat ovvjament, però hemm differenza bejn id-doqq fil-rehearsal room u id-doqq ġo studio għax tisma' lilek innifsek differenti hekk. Le fim nintika konna ktibnija konna mal-kantant Antwan, nsellmulu minn hawn għadna ħbib sew hekk u konna ktibnija fl-imkien u ħawadna ġo fiha u spiċċajna rrekordjajna. U fimni kienet intlaqat tajjeb ta' għax konna għadna aktar żgħar, speċi ma kellniex qed saċċ it-ton tagħna, però pruvajna xorta waħda nuru l-udjenza li speċi we're here, għandna x'nofru. U fimni kienet intlaqat tajjeb fuq YouTube kellna views ifimni mhux ħażin hu. Adattati għal tip ta' diska, ifimni issa nippruvaw
navvanzaw daqsxejn dejjem timmelju timprovja hekk. Ġifieri u le naħseb bħala diska kienet intlaqgħat tajjeb mhux ħażin. Minn dak iż-żmien sallum kien hemm line-up tal-band li nbidel. Basta jiskom stabilixxejtu ruhkom post xek bħala band. Nħossuna komdi ħafna kifedin, sens kollha naqblu flimkien, m'hemmx dik il-pika jew ġliet. Kieku ma taħdimx. U lajkin għamil fejmi, su għam xaħġa li t-istassiħ. Kif kien għaddin s-sana li kom, Robert? Għaddin s-sana kienet naħseb, kien diffiċ li pero kienet tajba, għalix. Kif għed nejdu s-sana fil-bidu ta' s-sajf, naħseb uġek. Għajna l-kantant ta' ġdida, ġejd. U aħna ovvjament kanna r-repertorju għana li konna d-ġanda u għadni la bid-disk li ndoq u ix taħseb, ix disk li taħseb li għanna namlu, daċċertu għaffarijiet. U għamilna speċi ta' pjan, nejna jidu għek. U bdejna għamlu d-diski waħda wara l-oħra u bdew ġejn il-gigs. Allura, tibda taħdem iktar xinti għandek kantanta għada ġdida, dak it-tip li wara l-ewwel ġimgħatejn li kienet ma' nas biċċejna marna ndoqqu x'imkien. Ġifieri kienet daqsxejn. Challenging, però kienet interessanti jiex tittaħdem għaliha. Allura kienet xi ħaġa sabiħa fejn tgħallimna kollha kemm aħna. Mill-ewwel ma kom iġi. Morna tajjeb mal-ewwel rehearsal mill-ewwel speċi klik jgħinha lebel aħna. U mhux biss speċi fis-sens ta' ħbibri anke fis-sens ta' mużika għaliex naħseb jiena hija adattata ħafna għat-tip ta' disk li ndoqgħu. Eżatt. U naħseb tagħti l-xena il-forma tagħha lid-disk ukoll tagħna. Din sena kalkom naħseb numru ta' gigs, kalkom u kol wahda u dexek misser zbal. Fajsu jissamu għanna ċuħat minnom li forsi tiftakru sewa. Għaf maħan nifimni. Kenna u dex? Kenna u dex. Bizza buġa. Bizza buġa. Kenna u dex. Iwa. Marna doqqu f'kol fuq il-maratona taħloq b'sima li ġinħobbu. Nkafej kien hemm events ta' Putin u kers u hekk inħobbu nixtlu biex ovvjament tgħin. Infatti ta' Birżabbuġa lill-Putin u kers naħseb kienet hekk. U jisna nfittxu daw l-okkażjonijiet biex ovvjament inti turi lin-nies li inti qed hemmhekk, però fl-istess kien tkun tgħinha ħadd ieħor u inti tieħu gost iddoqgħa x'aħna malli titla' fuq stage u tagħti performance nkunu l-ġenna tal-art kollha kemm aħna. Konna daqqejna il-maratona tal-ALS ta' Sliema. Iva, u koll. Dika kiena ċaġa sabiħa u koll għalix għal-skop uniku interessanti u li ta' prezza il-fat li għet id-doq biex tejn il-dawn il-nies. Kif kienet t-semmina ta' jep Robert, nasib punet ta' tkunu għoddim dik il-folla, hija ċaġa sabiħa u jiskom titklu ċaġa differenti u xek. Tissbegħalna forsi dak il-feeling li tħossu dak il-ħin. Kif taqbad id-doqq hija ħaġa estremament differenti għaliex orajt id-diska tkun tafa u tibda d-doqq isek qas tinduna li qed iddoqq. Imma x'in tara hekk in-nies qed jieħdu gost jiċaqalqu rashom mal-bitu hekk issa jgħidlek qed jisfnu għax ġinni. Le, pero sensazzjoni sabiħ ħafna u speċi id-bissima minnar ma trid issibha fuq wirċek, ġifieri esperjenza sabiħ immens, jien ngħid għalija ma nbiddilha ma' xejn. U fuq stage ukoll hemm dik il-ħaġa li pereżempju daqqa jien m'inhiex nisma' l-kitarra biex tinstema' kien hemm dat diżgwit fuq l-istejġ waqt li inti qed iddoqq. Allura trid tiftiegħem pereżempju ma' sound engineer magħna bejnietna, isma' jgħin ollu l-kitarra, jgħin ollu l-bejż u hija xi ħaġa sabiħa. Titgħallem minnha fis-sens inti tkun qed iddoqq, però tittiftiegħem ma' ħadd ieħor ukoll. U dik hija xi ħaġa li naħseb jekk ma tkunx ifformat bħala band klikkjat kollha flimkien naħsibx li tkun diffiċli biex tirnexxija jgħin ngħidu hekk. Se nitkellmu issa dwar Another Toy on the Shelf, diska li rixtuha fawwissu jekk msir żball. U ntlaqgħet tajjeb ukoll min-nies kif nistgħu nosserva. Forsi, Danny, tajdenna dwar il-single li nifissa biex mbagħad minnhom niftit u naraw il-video. Mela, il-single saċ konnet indoqqu ma kellna l-ebda pjan illi nagħmlu single jew hekk jew ċertu naf ta' diska. Konnet indoqqu, insomma ħarġet dir-riff, il-korps ta' min ta' Another Toy on the Shelf. U ifimni minnu dak il-ħin stess badna navvanzaw edna rejd id-diska qed toġobna. Mhux għax naħsbu li
fil-qoddim ser tintoġob ma' n-nies, ġest se toġob lilna dak il-ħin. U id-darajt, insomma, u nifemni minn korus jiġi għall-intro, għall-pre-korus u hekk. U spiċċajna ħlaqna d-diska, insomma. Dak it-tip li f'tab ta' kwarta nofsi għad-diska nħalqet, ġifieri. Nefħaġa spontanja. Spontanja għall-aħħar. Ifimni minn hemmhekk. Ġew il-kliem. Eżatt, ifimni tajni naqra liriks u daħlet Xejk u tagħta speċi l-aspett tagħha. U morna rrekordjawha għand Mr. David De Pasquale. Semmulu minnha. U ifimni minn hemm ħriġni hawn mbagħad bil-music video jisu xi xahar wara x'ifimni kollox jieħu l-ħin tiegħu. U le naħseb intlaqgħet tajjeb ma' n-nies jiena għaliex. Hija diska mhux li tisma' ta' kuljum, mhux ħaġa li għandek baseline għaddej ħin kollu jew xi tip ta' riff għaddej ħin kollu. Hija ħaġa pjuttost relax hekk li tisma' naf fit-traffik ta' fil-ħodu. Ngħid għalha diska tolqot naraf x'inti. U fil-fatt se naraw il-music video u se nitkellmu aktar fid-dettall fuq dan il-music video minn hawn nifti ieħor se nsegwu di Madhatters u l-singit tagħhom u l-music video another toy on the shelf. Each day my mind is setting me free and this is how I know my heart is letting me be. So just sit down and enjoy each and every beat is how it is. We don't all have to see. Now I know how you Għadda kemm insegwu dan il-music video, il-single ġdida minn għandi Madhatters u il-diska b'isem ta' Another Toy on the Shelf. Ser nkomplu intervista ma' Daniel u ma' Robert, forsi tkellmuna sa dwar dan il-music video li għadda kemm naraw. Kif inħoloq Daniel? Sawa, il-video as such, ridna l-istil ta' diska huwa dak l-istil fis-sens li l-ewwel ħaġa li ġiet nafmaħna huwa f'xibar. Fl-antik, ta' fintu kullħat bil-qmijs, bil-ingrivajiet, jew bil-ċingi, dal-affarijiet. U għedna, eja, ma' l-għanimxu fuq dik it-tema. Morna daqxajn lejl antik, morna fuq stage leader pjuttost antik, għamilna affarijiet antiki, the diffusions, long plays, daw l-affarijiet. Il-bizna ovvjament tuqbilna l-mat-tema, u minn hemmhekk mbagħad imxejna. Ovvjament kif għandu jkun il-music video, ġifieri. Tista' tgħid li kollox jew il-ħin tiegħu għaliex sabiex ġibna dal-affarijiet u hekk ovvjament kollox naħsbu għalih aħna u ifimni ħaġa li ħdu qas nagħmlu. Eżatt. Però fiha tbatija. Eżatt. Fihom il-preparamenti tagħhom dal-affarijiet għaliex
Inka ma ta' t-mur id-doq ximkien, għafna jkollom enajdu l-om ekk il-roadies taħħom li iġurru l-om l-apparati, jarmaw l-om. Aħna għanna ġej minn daġi viri kollo xaħna. Dak il-tip, eżat, jekk għammurru n-doqqu, għanibdew n-doqqu għal-motta l-kelma fil-disa, fil-saban kunu għan narmaw, kem morru, kem nitfaw flok għal-sied, nitlaw n-doqqu dak il-tip, ġviri. Pero fija, jgħu fil-van. Fejsib dak il-ħin mandek xaħz l-ohra ta' meċ ħagġa ġviri. Pero fija, issa biħtaxħa ħagġa, dak il-ġen, f'dak il-ħin ikun vera. Xaħġa li ma tinsijiex xejn idwek. Danny, kalkom xie kommenti wara li samu il-single u anke music video? Le, fimnin, għan naħseb kull min sama single laqtitu għalix kifet qabel ja single interessanti li mux single li tisma ta' kull jum. Specialment minn band li għadda ħatat il-ewwel single tagħha naħseb ħadna laqxejn riskju għax in-nies ifimni ħafna bands naħseb l-ewwel single tagħhom tkun dik is-single li They don't take the risk, ma tafx inti li jgħidu għarrejt, ħalli niprofaw nattiraw dil-udjenza. Mbagħad bdil-udjenza bdew inbidlu daqsxejn l-istil tagħna. Aħna totalment differenti, badna stil li qatt ma daqqejna as such. U issa ħankomplu nimxu minn hemm ifimni, jaf it-tieni single tagħna tkun ħaġa naf. Ferm differenti. Eżatt, naf minn li jarif sux naf jien. Ma sissa ntlaqtet tajba. Kull minn samagħha ħpjaċir bija. In ġenerali, Robert, kien ikolkom naħseb kummenti kostruttivi biex intom ittejbu l-prodott tagħkom. Ħaldej. Ħbieb jien naf nies li jsegwukom fuq Facebook. Pereżempju, ta' minn isemmihom ukoll li ġenuna ħafna l-ewwel single tagħna My Remedy kienu semgħuha ġifieri Airport Impressions, kienu huma l-qofol li bdewna jien ngħidu hekk għaliex għenuna ħafna. Fatt l-ewwel ġiex songs li laqgħejna bħala band kienu ġiex diski minn tagħhom, kienu covers tagħhom. Ġew jalmuna d-diski tagħhom, ġifieri ħadu paċenzja kbira bina, u nawn nirrangrazzjaw. Dak iż-żmien ifimni kien dak iż-żmien li jiena qaskelli bass kont qed indoq fuq l-electric guitar. Jipprova jdoq il-bass fuq l-electric guitar. Kien ġie Chris u speċi selli fil-bass, qal li ha speċi go ahead, rock out u hekk u ħaġa ferm sabiħ. Eżatt. Forsi tgħidu lna sa pjanijiet tagħhom, forsi għandkom xi pjanijiet li tixtiequ tagħmlu. Forse miex din istanna fu dalla ħafti tal-ġimgħa ta' sosmiema istanna d-diela 2016 issa. Bħala pjanijiet ovvjament diski ġodda, nipruvaw ovvjament nippjanaw mhux nippjanaw għax inti diska toħroġ mhux ħatejt ħalik tab single, però tiġi waħedha. Ma ikollok speċi ta' pjan kif inti issa naħa tqassamek, pereżempju għandna ġiex gigs dakinhar, taħseb għalihom flok toqgħod tipprova timprovizza biex tikteb diska u dawn l-affarijiet. Nittamaw li forsi sas-sajf li ġej, nħorġu xi EP. EP, Hello. Hello, żgħir. Però m'għandux fih ix-xogħol, però m'għandix naħseb tkun daqshekk mhux diffiċli għaliex l-idejat qegħed hemm tiġi ġifieri. Materjali qed hemm kemm ġifieri naħdmu ktar fuq. Ovvjament imma dan kif qed ngħidlek, pereżempju qalawlek xi gigs jew jekk mhux se tirrifjutahom allura isek. Tnaqqas naqra il-ħsieb minn fuq id-diski biex inti ovvjament mbagħad tiffoka fuq il-gigs biex tmur preparat għal. Ma naħsibx li ħaġa fimni li nieħdu gost li kieku ħanqattaw xarna naħsbu kif ħanagħmlu l-lipi u kif ħanissetjaw. Aħna dik it-tip ta' band li mhux sa dak iż-żmien irid ikolna pereżempju EP jew diska ġdida li nieħdu għar relax fis-sens li jiġi u mbagħad nimxu minn hemm mhux ħanqdu għax ħriġna diska. Fawissu li għadda bħal medna, rridu noħorġu oħra sal-aħħar ta' dis-sena biex l-innies ittihom. Jekk ma tkunx preparat, speċi ta' ma tħatarbaħ xejn, però titlef. Allura dak it-tip li nħallu l-affarijiet jiġu waħedhom jisom, tifhem biex dejjem ikollok kwalità ta' xejn aħjar. Eżattament, biex ikolkom ir-riżultat finali jistgħu intom. In ġenerali l-aħħar kummenti tagħkom forsi tgħidulna il-mużika Maltija kif miexja, kif ix-xena lokali. Fimni, jena n-stop store piece biex, jax tant kemaw bands ġodda u materjal ġdijt illi naħseb meta bdejna aħna, maħnixju għaxi, ma meta bdejna aħna speċi 4 snin ilu konna nafu għarrejt, kienem 4-5 bands għarrejt, speċi daqxejn marufin jo anka mux marufin, konna nafu bjom, pero ossa qed jinaqdu ħafna bands u dik ħaġa sabiħa fimni, anka bħal promozzjoni li jgħat il-program tijak Local Angle, hija ħaġa sabiħa ħafna li
Malta orrejt zaħira, pero l-espozizjoni għal-benz ma tanċu għu għed kbira. Allura jkun hemm bżonn li dawn il-benz jiġu nkoraġġati sabiex joħolqu materjal ġdid u jiġi espost fuq it-televiżjoni. Ta' min jgħid li hawn talent ukoll Malta. Talent kbir u talent żgħir jiġifieri li għadu tiela u ħafna benz li forsi n-nies ma jafuhomx mhumiex dawk il-benz li tisma' d-diski tagħhom jinkollhom dejjem fuq ir-radio, però huma kapaċi ħafna u kif taqbattejt. Naħseb li adapitada x-xena għalab fil-sens li mux dejjem naraw dawk l-istess erba, l-istess ħamsa, ma naħseb li Malta tiġi bħalma kienet barra minn Malta f'xi żmien ilu fejn kont tara ħafna u ċeħ ġodda bla bla bla, però sfortunatament naħseb il-komplement tad-dinja timmorru fejn hemm dawk l-erba artisti, erba tajbin u allura dejjem insemmu lilhom dejjem nippuxjaw lilhom ħadd ieħor nippruvaw naħalluh lura. Però naħseb li ma' żmien għad Specialment Malta ħseb għad tqelb il-folja u ż-żar jitilgħu l-fuq għaliex bħalma l-programm tiegħek u bħalma ħafna iktar programmi u ħafna iktar nies qed jippuxjaw biex iż-żar ikollhom iċ-ċans biex juriex jafu. Mela, qabel ma nagħlqu inħaġġu lin-nies biex jitru fil-Facebook page ta' The Madhatters. Eżatt. Bifatt jistgħu jsegwu l-link fil-screens ta' televiżjoni tagħhom fejn hemmhekk isibu l-aħħar updates tagħkom ukoll. Eżatt, dik dejjem. Grazzi ħafna lil-Daniel, Robert, grazzi tal-ġejtu u sellunna l-membri kolla tal-band ta'kom stajna nsiru nafu aktar fid-dettall l-band ta'kom kif bdiet sallum il-ġurnata u anke pjanijiet tas-sena d-dieħla ta'kom. Grazzi ħafna lilkom. Grazzi lilek ukoll. Grazzi lil-propju lil-Robert u lil-Daniel li kienu magħna fil-bidu ta' dan il-programm u sirna stajna nsegwu wkoll il-band The Madhatters. Jiena ser inkompli b'intervista ora minn hawn ftit ieħor jibqgħu hemmhekk.